F'Binja Silvio Parnis fi Siġġiewi ġiet inaugurata l-ewwel klinika ta' telemediċina f'pajjiżna b'investiment ta' €1,000,000. Minn hawn beda opera servizz ta' konsulti virtwali ma' tobba speċjalisti fil-qasam tal-mediċina tal-familja jew minn tobba gradwati li qed jispeċjalizzaw f'dan il-qasam u mogħti 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa. Is-servizz ta' telemediċina ilu li twaqqaf sa minn Marzu tal-2020 u llum isiru mal-250 u 350 konsulti virtwali kuljum mat-tobba fil-qasam tal-kura primarja. Aktar dwar is-servizz spjega l-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela. Dan huwa servizz fejn pariri mediċi jistgħu jiġu mogħtija bil-persuna tibqa' fid-dar tagħha stess. Huwa servizz li aħna beħsiebna inkomplu, nisfruttaw u nirreplikaw. Minnaħat jaw il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdes innota ħsieb wara li dan is-servizz jingħata minn binjiet tal-akkomodazzjoni soċjali kif din hija t-tieni klinika f'din l-istess binja. Binjiet soċjali bħal dawn qed iservu biex inkomplu nagħmlu aktar ġid lill-poplu, nagħtu aktar għajnuna u sodisfazzjon għal min għandu bżonn dik l-għajnuna medika u soċjali fl-istess ħin. Bekk dawn il-proġetti li huma monumenti soċjalisti tal-Gvern qed tkunu qegħdin jgħinu biex aħna flimkien ikollna servizz adekwat mhux biss tas-saħħa wkoll imma anke flimkien ma' housing affordabbli li għandu bżonn pajjiżna.